Il-premju Buonamico li bih l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi tirrikonoxxi individwi li l-azzjonijiet tagħhom ikunu ta' benefiċċju għall-ambjent din is-sena ingħata lil waħda mill-ġurnalisti veterani fil-qasam ambjentali, Enzammit. Floti tal-premju, il-President Miriam Spiteri De Bono faħret il-ħidma ġurnalistika ta' Enzammit favur il-ħarsien tal-ambjent Malti. Il-President għarfet ukoll ir-rwol tal-era fil-promozzjoni tal-konservazzjoni u l-ħarsien tal-ambjent lokali. Enfasizzat ukoll l-importanza ta' diskussjoni kontinwa f'Malta li tinvolvi u tippromuvi skambju attiv u kontinwu maċ-ċittadini fil-proċess tat-teħid tad-deċiżjonijiet li ħallu impatt dirett fuq l-ambjent naturali u urban. In-Nutar Spiteri De Bono qalet li huwa dan l-iskambju li jgarantixxi l-parteċipazzjoni tal-popolazzjoni fil-proċess tat-teħid tad-deċiżjonijiet. L-edukatur ta' natura Xavier Bonnici ingħata premju speċjali ta' rikonoxximent għas-sem tiegħu fil-medja mxandra u online, filmati tiegħu ta' fkiera l-Maltin jew it-tfaqqis ta' bajt tagħhom laħqu eluf ta' nies. Is-serata annwali ta' premjazzjoni mill-era introduċiet 4 premji ġodda. Iċ-Chairman tal-Awtorità, Vince Cassar, qal li l-varjetà ta' proġetti flimkien mad-diversità ta' inizjattivi premjati jikkonfermaw il-ħafna aspetti tal-esperjenza ħajja li huwa l-ambjent u l-biodiversità li l-era tistinka biex tipproteġi. Il-kumpanija ST Microelectronics ġiet ippremjata tal-li frankat aktar minn 100,000 metru kubu ta' ilma mhux ipproċessat minflok ma ntefa' fis-sistema ta' drenaġġ. Il-proġett tar-restawr tas-salina rebbaħ unur lil BirdLife Malta għal mod kif tneħħew pjanti invażivi li permettew veġitazzjoni indiġena fi 11,300 metru kwadru ta' art mistadra. Il-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada ġiet ippremjata għall-aspetti sostenibbli li inkludiet fil-proġett tal-Iskola l-ġdida tal-Imsida u l-Kumitat Eko Skola tal-Iskola Sekondarja St. Dorothy's f'Żebbuġ kiseb għarfien għal proġetti dwar separazzjoni tal-iskart u l-ħela tal-ikel u l-metodi ta' bidja organika li ġew żviluppati.